Il-Malta Industrial Parks kisbet 32 miljun euro minn fondi Ewropej li se jissarfu fi 3 proġetti importanti li mistennija joħolqu 160 impjieg ġdid. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg biswit il-Crafts Village f'Taqali li se jara riġenerazzjoni sħiħa permezz ta' dawn il-fondi. Mal-Crafts Village f'Taqali se naraw ukoll estensjoni tax-Xewkija Industrial Parks f'Għawdex u proġett tal-Internationalization Knowledge Platform li se jgħinu biex l-intrapriżi żgħar u medji ikunu iżjed ta' kontribut għall-ekonomija. Taħt amministrazzjoni preċedenti, iż-żona tal-Crafts Village f'Taqali kienet ilha mill-1992 tisma' wedi u qatt ma jitwettaq xejn, b'konsegwenza li ż-żona spiċċat mitluqa. Issa se tibda paġna ġdida. Ir-riġenerazzjoni taż-żona se tiswa 14 miljun euro fil-waqt li madwar 50 intrapriża se jirċievu għajnuna. Dan se jwassal għal żieda fl-impjiegi jekk kif l-intrapriżi se jkollhom iċ-ċans ikabbru l-attività tagħhom. Aħbar li kienu ilhom jistennew. Ferħa kbira u fl-aħħar mill-aħħar maċ baqa il-biża li il-fondi mhux se jaslu. Il-fondi tagħna qegħdin hemmhekk kienu lesti biex nibdew il-proġett. Dejjem kien hemm limma jekk il-proġett jiġi approvat mill-Ewropa jew mill-awtoritajiet konċernati. Issa fl-aħħar mill-aħħar wasalna biex il-ħolma tagħna sseħħ. Huwa wieħed pożittiv ħafna għax il-fondi waslu. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg stqar li l-investiment li tħabbar huwa turija ċara tad-differenza bejn dan il-gvern u dak ta' qablu. Jien naħseb iktar mill-investiment innifsu din turi d-differenza bejn l-amministrazzjoni laburista fil-gvern immexxija mill-Prim Ministru Joseph Muscat u dawk preċedenti fejn għal 20 ta' snin wedu dan il-proġett lil dawn l-operaturi hawnhekk u daħqu bihom xi ħaġa li dan il-gvern mhux se jagħmel issa għaliex għandna dawn il-fondi għad-dispożizzjoni ħalli immedjatament intelqu l-proġett. 16 miljun euro minn dawn it-32 miljun euro se jwaslu għall-estensjoni tax-Xewkija Industrial Parks u dan billi tkun estiża ż-żona biex tilqa' 15 il-Business Workshop. Il-proġett ieħor l-Internationalization Knowledge Platform imressaq minn Trade Malta u maħsub li jgħin negozji żgħar u medji biex jinvestu internazzjonalment. Lura f'Taqali ma naqas li l-operaturi esprimew dubji għal fatt li għal snin twal ġew traduti. Ian Borg iggarantixxa li dak imwiegħed se jitwettaq. Dan ta' iżjed grinta lin-negozjanti. Napprezza li wasanna sa dan il-fażi għax nixtiequ nibdew illum qabel għada.